Lan ta' riforma ta' trasport pubbliku kien li s-servizz jibda jiġi provdut b'mod aktar modernu komdu. Għalhekk il-ħsieb kien li jitnaqqas l-użu ta' vetturi privati b'riżultat pożittiv fuq l-ambjent u s-saħħa tal-bniedem. Imma llum jeżisti kunsens nazzjonali li riforma mhijiex taħdem b'korpi kostitwiti jilmentaw mhux biss dwar is-servizz offrut lir-residenti iżda wkoll lit-turisti. F'mozzjoni mresqa qudiem l-iskrivan tal-Kamra, deputat Laburista Joe Sammut qal il-konsumaturi huma ddiżappuntati għax sabu ma' wiċċhom prezzijiet ogħla, rotot aktar ikkomplikati u ħinijiet itwal ta' stennija. Ir-riforma tal-Gvern fisret ukoll tnaqqis u rotot diretti minn bliet turħul ewlenin għall-Isptar Mater Dei, sistema ta' tariffi li qed taffaċċja akkużi ta' diskriminazzjoni u taxxa ġdida tal-Park and Ride. Il-mozzjoni tajt li dawn in-nuqqasijiet huma riżultat dirett tad-deċiżjonijiet tal-Ministru Ostingat tal-appuntati politiċi tiegħu u ta' tmexxija tat Transport Malta. Dawn għandhom jerfgħu responsabilità u jirriżenjaw mill-kariga tagħhom. Partit Laburista jemmen illi wasal iż-żmien illi din il-problema li ġiet maħluqa permezz tar-riforma għat-trasport pubbliku tiġi indirizzata bis-serjetà u dawk li huma responsabbli fosthom il-Ministru u l-appuntati politiċi kollha jirrispondu għal dan in-nuqqas kbir il-poplu Malti għaddej minnu. Il-mozzjoni titlob ukoll li jiġu ppubblikati l-kuntratti kollha relevanti, inklużi dawk tal-konsulenza li nataw lil persuni magħrufa l-involviment tagħhom mal-Gvern u li swew lil pajjiż mal-400,000 euro.